Iċ-Chairperson tal-Bank Malti għall-Iżvilupp Leo Brincat ħabbar li l-bank kien ipprovda 623 miljun euro f'għajnuna finanzjarja komplessiva b'aktar minn nofs biljun euro imorru f'appoġġ marbut mal-pandemija tal-Covid u l-gwerra fl-Ukrajna. Aħna nixtiequ imma illi dan ma jkunx xi ħaġa limitata biss għal meta jkun hemm kriżijiet dinjija. Aħna rridu li llum li d-dinja taqleb għalhekk imsejħa normalità ġdida għalkemm ma tantx hija normalità normali minħabba taqlib li għaddej fid-dinja li aħna issa insaħħu l-iskemi li għandna, inwessawhom, nilqu klijenti ġodda u nippenetraw iktar fejn ma jistgħux jaslu l-banek. Leo Brincat spjega li l-Bank Malti għall-Iżvilupp u imwaqqaf mill-Gvern u jagħti r-rapport lill-Parlament iżda liġi stess tgħid li l-bank irid jaħdem b'mod indipendenti mill-Gvern u enfasizza li dak hu li qed jagħmel. Enfasizza wkoll li l-Bank Malti għall-Iżvilupp ma jxekkilx lil banek kummerċjali imma jaħdem b'mod komplementari magħhom. Fil-preżentazzjoni tar-rapport annwali 2023, iċ-Chairperson tal-Bank Malti għall-Iżvilupp ħabbar l-istrateġija kummerċjali tiegħu għas-snin li ġejjin. Strateġija ġdida illi tiftaħ nittamaw orizzonti ġodda u opportunitajiet ġodda għal dawk in-nies li għadna ma lħaqniex. Aħna qed ngħidu wkoll l-istrateġija ġdida importanti li jkollha wkoll komunikazzjoni bħala strateġija. Is-Sur Brincat qal li din l-istrateġija kummerċjali tfasslet b'mod li tindirizza l-isfidi u l-opportunitajiet u l-prijoritajiet tal-bank fis-snin li ġejjin, filwaqt li l-bank qed jiżviluppa skemi ġodda biex iħeġġeġ investimenti kummerċjali innovattivi f'konformità mal-politika pubblika. Leo Brincat qal li l-bank qed jindirizza n-nuqqasijiet fil-finanzjament assoċjat mad-diġitalizzazzjoni, l-innovazzjoni, ir-riċerka u l-bidla fil-klima. Il-Kap Eżekuttiv tal-Bank Malti għall-Iżvilupp Paul Viazzo Pardi qal li matul l-ewwel 6 snin tal-operat, il-bank approva 1363 faċilità lil 1272 negozju u student. Qal ukoll li l-Bank Malti għall-Iżvilupp irrapport ta' profitt qabel il-provvedimenti għall-2023 ta' 3.8 miljun euro meta mqabbel ma' 1.2 miljun fl-2022. Paul Viazzo Pardi komplejt li fl-2023 l-isforzi tal-bank kienu ffokati fuq il-promozzjoni tal-iskemi ewlenin tal-bank għan negozji żgħar u medji u għall-istudenti. Il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana qal li dan il-bank kien weda li żamm il-Gvern u staqsa jekk il-Bank Malti għall-Iżvilupp għandux jidħol fuq oqsma oħra. Il-Ministru Clyde Caruana qal li x-xogħol li jagħmel il-bank f'dawn is-snin kien tajjeb ħafna imma jistenna wkoll li entità bħal din tagħmel il-profitt tagħha wkoll.